Għax imbagħad Nsellem l-semmija kollha ta' Radio Marija kif ukoll lil dawk li qed isegwuna fuq il-YouTube ta' Djoċesija ta' Għawdex. L-għodwa tajba. Xejna nixxandru f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Għawdex il-Quddisa tal-lum il-ħadd it-22 ta' Marzu. Illum niċċelebraw il-liturġija tar-rabaħat ta' żmien ta' matul is-sena. Nofru din il-Quddisa għal benefatturi ħajjejnu mejtin ta' dan is-santwarju, għal bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu, għal morda u għas-semmija kollha ta' Radio Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddisa ta' dalgħodu huwa r-rettur ta' dan is-santwarju Dun Gerald Buħaġar. Nadda f'lubna mit-teba tal-ħkijom u saħana bil-faraġ tal-ħnina. Henna lina mulej, henna lina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżies tal-spettaturi, hekk illum f'dan ir-rabaħat tar-Randan il-Knisja tuża il-kolor roża għaliex huwa il-kolor taż-żernieq, il-kolor li jħabbar il-wasla tax-xemx tiela li huwa Kristu Ġesu. Huwa l-kulur tat-tama għalhekk. Jew ma naqtgħux qalbna. Jew nimnu fil-preżenza ta' Alla magħna. Dak Alla li jrid iġeddidna, ikabbarna fl-imħabba tiegħu lejh. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Kristu Ġesu li sirt bniedem bħalna biex terfa' fuqek id-dnub tal-bniedem. Kristu ħniena. Mulej, inti d-dawl, it-tama, il-paċi ta' dawk li jsibuk. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Roħ John Spiteri. Nitolbu. U Alla, inti b'mod tal-għaġeb terġa' tħabbeb miegħek lill-bniedem permezz tal-verb tiegħek. Għamel li l-poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira u b'fidi mħeġġa biex jiċċelebra il-festa solenni tal-Eid bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Samwel, imla l-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibagħtek għand Ġesse il-Betlemita għaliex minn fost uliedu jien għażilt għalija sultan. Ġara li malli wasal
Samuel ra lil Eliab u qal: hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu, u l-mulej qal lil Samuel: tħares lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu, għax jiena diġà warrabtu, għax il-mulej ma jarax bħalma jara l-bniedem dak biss li jidher fl-għajn, imma jara l-qalb. Ġesse ressa quddiem Samuel 7 min uliedu, imma Samuel qallu: il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn, u s-sokta jgħidlu: dawn huma t-tfal kollha. Ġesse wieġbu: għad fadal iż-żgħir qiegħed jirannaġġ. U Samuel qal lil Ġesse: ibgħat għalih u ġibu, għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn. U bagħat għalih u ġibu. Kien żagħżugħ ruxxan, għajnejh ħelwin u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samuel: qum u iddilku, għax danu. Samuel ħaf idejh il-qan biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakmu l-ispiritu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Inraddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali: il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jaħodni, hemm u irejjaqni ngħidu: il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax minn ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni ngħidu: il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli ngħidu: il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj ngħidu: il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. It-tieni qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin ħuti: intom kontu darba dlam, imma issa intom dawl fil-mulej. Ejxu tawliet id-dawl intom. Frott id-dawl jinsab f'kull ma hu tiba, f'kull ma hu ġustizzja, f'kull ma hu verità. Fittxu li tarfu dak li joġob lill-mulej u tisseħbux fl-emejjel ta' dlam bla frott, imma ikxfuhom fil-beraħ. Għax dak li qegħdin jagħmlu huma fil-moħħbi tistħi jimqar jekk issemmih, imma meta wieħed joħroġhom fil-beraħ, id-dawl juri kollox, għax kull ma jidher huwa dawl. Għalhekk jingħad: stembaħ int li jintriqet u qum mill-imwiet, ħajiddi fuqek Kristu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Gloria u tiftir lilek Kristu. Gloria u tiftir lilek Kristu. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Gloria u tiftir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kif kien għaddej, Ġesu lemaħ raġel għama minn twelidu u d-dixxiepli tiegħu staqsewh: Rabbi, dan twilet għama għax dinebu stess jew għax dimbu il-ġenituri tiegħu? Ġesu wieġeb: mhux għax dinebu jew il-ġenituri tiegħu, imma ġralu hekk biex l-emil ta' Alla jidher fih. Sakemm għadu binar jeħtieġilna nagħmlu xogħol ta' dak li batni, għax jasal il-lejl meta ħadd ma jkun jista' jaħdem sakemm għadni fid-dinja, jiena huwa id-dawl tad-dinja. Kif qal dan beżaq fl-art għamel qisu tajn u dilek bih għajnejn ir-raġel għama u qallu: mur inħasel fil-menqa ta' Silewam. Din tfisser il-mibgħut
Mela dak mar inħasel u ġie jara. Il-ġirien ta' dawk li s-soltu kienu jarawh, għax hu kien tal-lab għalulu. Dan mhuwiex dak li kien joqgħod bil-qiegħda jittallab. Xi wħud qalu iva hu, oħrajn qalu le, imma jixbħu. Iżda hu qalilhom jiena hu. Qalulu, mela kif infetħulek għajnejk? Weġibhom, wieħed raġel jgħiduli Ġesu għamel ftit tajn dik li għajnejja bih u qalli mur f'Silawam u inħasel hemm. Mort inħsilt u ġejt nara. Qalulu, fejn hu dan ir-raġel? Qalilhom ma nafx. Lil dan il-bniedem li fl-modi kien għama ħadu ħant il-Farizej. Issa dakinhar li Ġesu għamel it-tajn u fetaħ għajnejh il-għama inserta kien is-sibt. Il-Farizej ukoll staqsewh mill-ġdid lill-għama kif sar jara u qalilhom qed li ftit tajn fuq għajnejja mort ninħasel u issa qiegħed nara. Xi wħud mill-Farizej qalulu dan il-bniedem mhuwiex ġej mingħand Alla għax ma jħarisx is-sibt. Iżda oħrajn qalulu kif jista' wieħed midneb jagħmel sinjali bħal dan u ma qablux bejniethom. U reġgħu qalu lill-lama int x'jidhirlek minnu issa li fetaħlek għajnejk. Qalilhom dak profeta. Il-lowd ma ridux jemmnu li kien għama u ħa id-dawl qabel ma batu għal ġenituri ta' dak li sar jara u staqsewhom. Dan li jintom qegħdin tgħidu li twilet għama minn dan binkom, mela issa kif ġie jara? Il-ġenituri tiegħu jiġbu u qalulhom nafu li dan it-tifel tagħna u li twilet għama. Imma kif issa ġie jara dan ma nafuhx u anqas ma nafu min fetaħlu għajnejh. Staqsu lilu, żmien għandu, ħaj jitkellem hu għalih innifsu. Il-ġenituri tiegħu jiġbu hekk għaliex beżgħu mill-lowd, għax il-lowd kienu ġa ftehmu bejnhom li jekk xi ħadd jistqar li Ġesu huwa l-Messija, isipruħu barra mis-sinagoga. Kien għalhekk li l-ġenituri jiġbu żmien għandu staqsu lilu. Għal darb'oħra reġgħu batu għal dak li kien għama u qalulu għati glorja lill-Alla. Aħna nafu li dan il-bniedem huwa midneb. Dak weġibhom. Jekk hux midneb ma nafx. Ħaġa waħda naf li jien kont għama u issa qiegħed nara. Qalulu imma hu x'għamillek? Kif fetaħhomlok għajnejk? U hu weġibhom ġa għedtilkom u ma smajtux. Xi tridu tisimgħu iżjed? Jaqgħu tridu intom ukoll issiru dixxipli tiegħu? U qabdu jgħajruh u qalulu dak int dixxiplu tiegħu. Aħna ta' Mosè dixxipli. Aħna nafu li lil Mosè kellmu Alla, imma dan ma nafux minn fejn hu. Weġibhom ir-raġel u qalilhom sewwa hawn qiegħed il-għaġeb li jintom ma tafux minn fejn inqala. Madankollu lili fetaħ li għajnejja. Aħna nafu li Alla mhux se jisma' lill-midinbin. Iżda mbagħad jekk wieħed ikun iqim lil Alla u Alla jagħmel ir-rieda tiegħu lil dan jisimgħu. Qatt fid-dinja ma nstemma li xi ħadd fetaħ għajnejn wieħed għama mit-twelid. Li kieku dan ma kienx ġej mingħand Alla, xejn ma kien ikollu ħila jagħmel. Imbagħad qabżu fuqu u qalulu int se tgħallem lilna, int li twelidt dnubiet waħdek u keċċewh il-barra. Ġesu sema li keċċewh il-barra, sabu u qallu temmen end din il-bniedem, dak wieġeb u qallu minu mulej biex nemmen fih. Qallu Ġesu mhux biss rajtu imma huwa dak l-istess li qiegħed ikellmek. Qalulu
nemmen mulej. U inxtaħet arku btejħ qudiemu. Imbagħad ġie qal: jiena ġejt fid-dinja biex nagħmel ħaq, biex min ma jarax isir jara u min jara jama. Xi ħud mill-Fariżej li kienu hemm madwaru semgħuh jgħid dan u staqsewh: aħna wkoll omja? Weġibhom Ġesu: li kieku kontu omja ma kontux tkunu ħatja ta' dnub. Imma issa qegħdin tgħidu aħna naraw, mela id-dnub tagħkom għadu fuqkom. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tar-Randan ta' din is-sena. Is-sena għam għaliex fil-liturġija tal-Knisja il-qari jiġi maqsum f'sensiela ta' 3 snin differenti. Allura għandna is-sena A, is-sena B u is-sena C. Is-sena qed naqraw is-sena A li huwa qari kollu li ġie marbut mal-Magħmudija. Aħna nafu li il-Magħmudija fl-ewwel żminijiet tal-Knisja ma kienx tingħata lit-trabi, ma kienet tingħata lil dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla, jilqgħuha u jitolbu il-Magħmudija. Dak li aħna nsejħulu il-mixja tal-katekumenat. Mixja li fija bil-mod il-mod narfu ir-rigali li jagħtina Alla. U għalhekk illum mela dan il-passaġġ il-fejqan tal-għama ta' Siloa, hekk insibuh għaliex mar u inħasel fl-għajn ta' Siloa, irrid lili u lilek ifhemna x'ġara fina fil-Magħmudija. L-ewwel qabel kollox, il-kelma Siloam kif qrajna anke fl-Evanġelju tfisser mibgħut. Għaliex mibgħut? Għaliex din il-pixxina ta' Siloam li kienet qrib il-belt ta' Ġerusalemm, pixxina kbira ta' xi 4 metri kwadrat jew aktar, l-ilma tagħha kien ġej mill-bogħod. Kien Eżekija fi żmien Eżekija madwar 700 sena qabel Kristu li ġab l-ilma mingħajn il-fuq minn Ġerusalemm biex hekk il-belt ta' Ġerusalemm seta' ikollha l-ilma. U għalhekk dan l-ilma mena mhuwiex ilma li hemmhekk tal-post, imma ilma li ġie mibgħut inkanelat biex jiġi f'din il-għajn. Mela għandna ilma mibgħut. Imma min hu l-veru mibgħut ta' Alla? Huwa Ġesu innifsu. U għalfejn Ġesu ġie mibgħut minn Alla fostna? Biex lili u lilek jagħtina l-qawwa li narawh, jiftħilna għajnejna għad-dawl ta' Alla. U fejn aħna ġejna maħsulin biex seħħ dan il-miraklu li jien f'ħajti nista' nara lil Alla? Fil-fonti tal-Magħmudija li hija l-għajn ta' Alla. U għalhekk anke dawn il-ġesti li jagħmel Ġesu jiftħulna tajjeb għajnejna u jfehmulna tassew x'irċivejna. Ħafna drabi aħna l-Magħmudija nirriflettu ftit fuqha meta jkollna xi twelid ta' xi tarbija u nmorru għal rejt tal-Magħmudija u daqshekk. Imma l-qari tal-lum irid jiġborna flimkien u jħajjarna, ixennaqna, jistedinna
biex aħna nirriflettu ftit x'ġara fija u fejk fil-moment tal-magħmudija. Biex dak li jiena rċivejt fil-magħmudija nożżu, ngħixu, ma nitilfux. Mela għedna Ġesu lil dan il-bniedem jagħmillu it-tajn ma' għajnejh. Ma kellux bżonn jagħmillu tajn ma' għajnejh għax għajnejh kienu magħluqin. Imma x'inhu dan it-tajn? Huwa t-tajn li minnu jiena u int ġejna ffurmati. Il-fraġilità tal-bniedem. U dan il-bniedem jinħasel kif jiena u int inħsilna. Jiena u int ukoll dik l-istqarrija tal-Fariżej dan għama għax dineb u jew il-ġenituri tiegħu. Il-kol kemm aħna twelidna omja. Għax il-kol kemm aħna twelidna mingħajr il-kapaċità li narfu lill-Alla. Imma permezz tal-magħmudija li rċivejna dawn l-għajnejn tagħna jistgħu jaraw il-Alla. Dak huwa l-miraklu li Alla għamel miegħi u miegħek fil-magħmudija tagħna. U xi tfisser tara? Tara eżies ma jfissirx tara biss b'għajnejk. Anki aħna fil-Malti nużaw għall-kelma tara għal diversi affarijiet oħra. Fejn naf jien meta rrid ngħid li bniedem huwa żaqqieq. Ngħidu kull ma jara qed jara ħobs għax dejjem irid jiekol. Jew bniedem li hu moħħu dejjem fil-flus, aħna ngħidu jara kollox flus. Xi fisser jien u int li għajnejna nfetħu? Aħna għandna il-kapaċità li naraw lill-Alla. U tafu dan għaliex? Għaliex l-ewwel u qabel kollox huwa Alla li lemaħ lili u lilek. U din hija l-ewwel tama. Ejjew nimtlew bit-tama. Alla xeħed ħarstu fuqna. Infatti il-Vanġelu ta' San Ġwan jgħid Ġesu lemaħ raġel ama. Ġesu ra dak il-bniedem li huwa ama mingħajr ma dak il-bniedem mar jitolbu biex ifejqu. Imma huwa Ġesu li jarah u jersaq lejh biex jagħtih il-qawwa biex dak l-ami jibda jara lill-Alla. Dak hu li ġara fil-magħmudija tiegħi u tiegħek. U kif jien nista' nara lill-Alla f'ħajti? Ħuti eżies. Naraw lill-Alla billi jien nitgħallem impoġġi l-fiduċja tiegħi fih. Eżempju ta' dan huwa il-kliem tas-Salm, is-Salm 23, il-mulej u r-raj tiegħi. Min kapaċi jgħid il-mulej u r-raj tiegħi jekk mhux il-bniedem li għandu l-fidi, jekk mhux il-bniedem li jisma' l-kelma ta' Ġesu, jekk mhux il-bniedem li jgħix il-magħmudija tiegħu. Iveżies dan iż-żmien lilna għandu jenna aktar u aktar fil-mod ta' kif qed ngħixuh maqfulin f'darna biex ngħid hekk. Imma ejjew ma noqogħdux nibku xortina jew neqirdu. Imma ejjew nutilizzaw dan iż-żmien utli biex fih nidħlu daħla sew fina nfusna u naraw l-ġubijiet li Alla għamel magħna. Ejjew nitolbu li aħna jkollna wkoll l-istess spirtu tas-salmista. Probabbilment dana kien, mhux probabbilment, ċert li kitbu David li ma ninsewx kien ir-raj. U hawnhekk David f'dan is-salm jaqra il-ħajja tiegħu kollha għad-dawl ta' Alla li huwa r-raj tiegħu. Biex jiena u int nagħmel bħalu. Aktar u aktar f'dawn il-momenti. Ejjew insibu momenti fejn nerġgħu nibdew naqraw ħajjitna għad-dawl ta' Alla. Araw jekk hux tassew li qed ngħid
jekk hux il-bniedem li qalbu huwa miftuħa, jekk huwiex il-bniedem li jara lil Alla. Minu kapaċi jikteb dan il-kliem? Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jeħodni, emmu irrejjaqni. U ikompli. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għasluġ tiegħek huma iwensuni. Hawnhekk tajjeb ngħidu anke tradizzjoni preċiża mhux tant meta nimxi f'wiet mudlam, imma tradizzjoni iżjed profonda. Anke meta nimxi fil-wiet fid-del tal-mewt. Bħalissa qegħdin naraw kemm il-mewt żejjed inħarsu lejn l-Italja l-postijiet ta' qrib tagħna, kemm il-mewt hija qrib. Kważi kważi ninsabu l-umanità mixja fid-del tal-mewt. Il-bniedem tal-fidi jgħid anke meta jseħħ dan fil-ħajja tiegħi ma nibżax għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek mulej mhux qiegħed hemm biex inti ssawwatni bih kif ħafna drabi forsi immaġinajna, imma qiegħed hemm biex inti twennisni. Inti tħejji għalija mejda quddiem l-edewwa tiegħi. Li min din il-mejda? Fejn hu jimlilna bl-ikel. Li min huwa ż-żejt li jidrikilna rasu bih, rasna. L-ikla mija xejn għajr, l-ikla Ewkaristika. Din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Kemm drabi aħna eżjes din l-Ewkaristija għalaqna għajnejna għalija. Ma tajniex kasa. Warrabnija. Ħallejnija l-aħħar ħaġa. Ejjew nħallu l-mulej. Jiftħilna mill-ġdid l-għajnejn tagħna u jagħtina l-qawwa li aħna wkoll bħal David, is-sultan, is-salmista ngħidulu mulej. Iva, jiena nemmen li t-tieba u l-ħniena tiegħek jimxu miegħi il-jiem kollha ta' ħajti. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew ħuti jinġeddu l-fidi tagħna u nistqarru li iva aħna nemmnu għax għajnejna nfetħu bil-magħmudija li t-tieba tal-mulej ħatkun dejjem magħna. U għalhekk nistqarru. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn miet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum minn weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fihom mill-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar magħmudija waħda għal maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti jeżjes permezz tal-magħmudija aħna sirna qolijiet adottivi ta' Alla. Ejjew għalhekk il-dan il-Missier inresqulu it-talba ta' wliedu. Nitolbuk mulej għall-Knisja biex hija tkompli iddawwal il-kull bniedem bid-dawl tal-kelma tiegħek. Nitolbuk mulej għall-pajjiżna, għall-popli kollha
li f'dan il-mument ta' prova jinsabu miexja fil-wiet mudlam. Kun int id-dawla għalihom. Ejna nikbru fl-imħabba lejk u lejn xulxejn. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tiftħilna għajnejna u tatina l-qawwa li nirrikonoxxu dan id-don eg kbir tal-mamudija. Li nitalmu ngħixu l-fidi tagħna mhux għax bil-fors jew taħt il-biża' imma b'fiduċja sħiħa fejk. Int li tmexxina u li ddawwalna. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej kompli birek permezz ta' din l-om il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li qegħdin iduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa nitolbuk dan it-talb tagħna. Iftħilna qalbna għalik u dewwaqna il-ħniena tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek jint mulej Alla tal-ħolqin kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek jint mulej Alla tal-ħolqin kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn dej is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu, għat-tiġid tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Bil-ferħ ta' qalbna mulej nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk il-grazzja li jinqimuh f'idi sħiħa u nofrulek kif jixraq għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu wassal għad-dawl tal-fidi il-bniedem li kien miexi fid-dlam u għalina li nitwieldu mill-jasar qadim tad-dinja kiseb il-grazzja li nkunu wolijiet adottivi ta' Alla bħasil ta' twelid ġdid fil-mamudija. Għalhekk il-ħlejjaq kollha fis-sema u l-art jannulek b'qima kbira l-għanja ġdida u magħhom il-qtajja kollha tal-anġli. Aħna wkoll inxandru u ntennu bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħaj l-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi
Reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li xirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddej tiegħek John Spiteri u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. It-talba li tfakkarna dak li rċivejna fil-mamudija u li jiet il-missier. Persuni li kapaċi iħossu, jaraw il-preżenza ta' Alla magħhom. U għalhekk ngħidu, missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-iklam tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Tajtni l-ġmiel u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min dawk stess soffrejt, il-attu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mittu irixu xtajt, jivassar tanin, ken fuq fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, binħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li l-bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Nejdu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nirċevik sagramentalment. Nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik. Nittama fik u nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ek qabel nitilqu, nixtieq infakkarkom u nagħtikom ftit homework illum, mod speċjali jekk hemm it-tfal qegħdin jarawna fid-djar. Staqsu l-ġenituri tagħkom, fitxu ftit id-data tal-magħmudija tagħkom. Aħna ħafna drabi id-data ta' meta twelidna l-koll nafuha, imma naħseb mhux kulħadd jaf il-ġurnata li fija ġie imammet, li fija irċieva id-dawl u l-kapaċità li jara lill-Alla. Kejjew ngħixu hekk din il-ġurnata sabiħa tal-ħadd, miġburin flimkien f'darna b'dan is-sens ta' serħan il-moħħ li aħna l-familja ta' Alla, l-wilied ta' Alla, li Alla għandu ħarstu fuqna, imma aħna wkoll grazzi għal magħmudija li jirċevejna nistgħu nitfgħu ħarsitna fuq. Ħajoħroġ illum hekk mid-djar tagħna innu ta' ringrazzjament għal dak kollu li l-mulej qiegħed jagħmel magħna. Nixtieq nagħmel ukoll appell biex nhar it-tlieta li ġejja, sintendi mhux dawk il-persuni li qegħdin jagħmlu xi kwarantina imma min jiflaħ minnu f'siktu imur jagħti id-demm fil-berġa tal-gvern ġewwa x-Xewkija Għawdex. Ma ninsewx li f'dawn il-mumenti id-demm huwa prezzjuż aktar mis-soltu. Walek min jista' jagħmel dan, imur u jagħmel dan. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità u dan jista' jsir bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Imbagħad nhar l-erba' li ġejja, jekk il-bambin irid, hija l-festa tal-Lunzjata. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Marija li kellha ssir l-om ta' Alla. Il-festa li fija naduraw u nqimu il-misteru tal-inkarnazzjoni. U għalhekk nhar l-erba' il-qudiesa fuq TVM2 li tixxandar fil-għaxija fil-5:30 se tkun imxandra minn dan il-post mis-Santwarju ta' Pinu u dritt wara minn hawnhekk ukoll mod dirett tingħat it-talba tar-Rużarju. Aħna qegħdin inħeġġu il-poplu Malti u Għawċej, id-devoti kollha tal-Madonna ta' Pinu biex nhar l-erba'
tinġabru flimkien fil-familji tgħidu t-talba tar-Rużarju. U għala le, poġġu ġbija tal-Madonna ta' Pinu fid-dar tagħkom, fit-twieqi tagħkom. Flimkien nirreċtaw noħolqu din il-katina ta' talb lill-Omna Marija biex tkompli tkun magħna u żżommna taħt il-ħarsa materna tagħha f'dawn il-ġranet. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Issa ngħidu flimkien 3 Avamarijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Ejxu issa fil-paċi ta' Kristu.